Matul il-lejl il-pulizija arrestat żagħżugħ ta' 19-il sena minn Santa Venera b'rabta mal-każ tal-isplossiv żgħir barra ċ-Ċentru Nazzjonali Laburist tal-Ħamis filgħodu. Il-ġuvni ġie arrestat minn garax fil-Ħamrun fejn instab ukoll splussiv li jaqbel ma' dakkużat fil-każ tal-Ħamis flimkien ma' materjal ieħor. Fuq Facebook il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri kiteb li bħala prekawzjoni ġew evakwati xi residenti fil-Ħamrun matul il-lejl waqt li matul il-jum tal-ġimgħa l-Ammunition and Explosive Squadron tal-Forzi Armati ta' Malta flimkien mal-Pulizija kienu qed jaħdmu fiż-żona. Fil-fatt ingħalaq l-aċċess għaż-żona tal-garax fejn instab iż-żagħżugħ. Huwa newsu infurmat li r-residenti ta' erba' appartamenti bi suit ukoll inżammu l-bot minn djarhom għas-sigurtà tagħhom. Il-Pulizija fuq il-post qed jistħarġu biex jistabilixxu eżatt x'tip huwa l-isplussiv. Minkejja dan, sorsi ta' One News qalu li l-isplussiv li nstab fil-garax ta' żagħżugħ huwa magħruf bħala TATP. Dan mhuwiex splussiv komuni u simili tiegħu sansiet trantuża fat attakki li saru f'pajjiżi Ewropej fl-aħħar snin fejn ukoll tilfu ħajjithom mijiet ta' persuni. Fuż dawk fejn intuża TATP kien hemm l-attakk fit-Teatru Bataclan ta' Pariġi fl-2015, dak fl-Ajruport ta' Brussell fl-2016 u fil-Manchester Arena u l-Istazzjon Ċentrali ta' Brussell fl-2017. Dwar il-każ lokali għaddej anke inkjesta maġisterjali.